Il-mela darba tiegħi u Caterpillar Inaġġar huma żewġ kotba li l-Fondazzjoni St. Jean Antide ippubblikat permezz tal-fondi li ngħatat bil-Premju tal-President tal-Kreattività 2014. Il-ktieb Il-mela darba tiegħi fih stejjer ta' tfal li għaddew minn esperjenzi bsin fit-tfulija tagħhom. Fost dawn hemm dawk ta' tfal li tilfu membru tal-familja tagħhom, oħrajn li raw vjolenza fil-familja, tfal b'ġenitur minnhom il-ħabs, tfal oħra li raw li l-ġenituri tagħhom jisseparaw u esperjenzi ta' tfal li għaddew minn mart serju fil-familja. Caterpillar Inaġġar jirrakkonta l-istorja ta' vjolenza domestika minn għajnejn ta' tifla. Din it-tifla esperjenzat vjolenza fiżika u mentali tal-missier fuq omma li ħalliet effett fuq il-familja kollha. Tirrakkonta li omma marret fit-tex l-għajnuna u minn hemmhekk bdiet it-tama fil-ħajja ta' din it-tifla. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni St. Jean Antide, Nora Macelli, qalet li dal-proġett tal-leħen l-tfal. Safejna fuq aħna dan l-ewwel ktieb li nkiteb minn tfal stess bil-Malti. Allura naħsbu li qed nagħtu kontributu forsi nispiraw il-ħadd ieħor biex jagħmel l-istess biex isemma b'daw il-metodi li jużaw il-National Literacy Agency, metodi li veru jaħdmu anke ma' tfal li forsi jiddejqu jikbu u jaqraw. Il-President Mary Louise Colero Preca qalet li t-tfal għandhom jingħataw spazju biex jitkellmu. Hija qalet li t-tfal jaraw is-soċjetà bl-għajnejn tal-innoċenza mhux preġudikati u mingħajr aġenda oħra. Il-President qalet li l-Premju tal-President tal-Kreattività u maħsub biex iżid l-inklużjoni soċjali li qalet għandha tkun il-missjoni tal-pajjiż biex kulħadd jgħix f'armonija ma' xulxin.